Il-Gvern ma jemminx li huwa l-waqt li jibda jkun diskuss finanzjament lill-partiti politiċi mit-taxxi tal-poplu. Il-Ministru tal-Ġustizzja u Gvern Lokali, Owen Bonici, spjega l-pożizzjoni tal-Gvern fi stqarrija. Dan b'reazzjoni għall-ittra li bagħat il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami lill-istess Bonici. Fl-ittra tiegħu Fenekadami saħaq li l-Partit Nazzjonalista għaraf li wasal iż-żmien li f'pajjiżna jidħol element ta' finanzjament mill-Istat lill-partiti politiċi kollha. Issuġġerixxa wkoll li jkun hemm kumitat li jiddiskuti din il-proposta qabel tiddaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Iżda l-Gvern qal li l-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti ma tistax tistenna aktar u fakkar kif l-għan tagħha huwa biex tikber is-serjetà f'qasam daqshekk kruċjali tad-demokrazija. Kompla jingħad li minħabba tkaxkir tas-saqajn ta' gvernijiet preċedenti tal-Partit Nazzjonalista li qatt ma leġislaw favur din il-liġi, pajjiżna qiegħed taħt eżami minn entitajiet internazzjonali bħal Greko fih dan il-Kunsill tal-Ewropa. Dawn wissew bl-aktar mod ċar li ma jistax ikun li l-liġi ddum aktar biex tidħol fis-seħħ. Għalhekk għal il-Gvern il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti għandha tgħaddi mill-Parlament skont kif ppjanat qabel il-waqfa s-Sajf. Il-Gvern jemmen li l-ewwel il-partiti politiċi għandhom jagħtu xhieda tal-impenn tagħhom favur tmexxija trasparenti u serja tal-finanzi tagħhom billi jaderixxu jżommu mal-liġi ġdida li qed iressaq dan il-Gvern. Il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti tresqet quddiem il-Parlament wara konsultazzjoni pubblika għal xhur sħaħ. Il-Gvern temm jgħid li huwa biss jekk l-implementazzjoni tal-liġi tkun suċċess fl-ewwel snin tagħha li mbagħad tkun tista' ssir diskussjoni pubblika u miftuħa dwar il-passi li jmiss.